جربنا في الذنوب راسني شمولي فولي مولي إنساختي قبل نبدأ dil-quddies għandna avviż. F'dawn il-ġranet qed isir xogħol fuq il-bini tal-ħitan tas-sejjeħ kif ukoll tiswijiet fuq il-triq tal-Via Sagra tal-Għolja ta' Ammar li ser tinfetaħ mill-ġdid. Għalhekk il-ġbir kollu tal-lum ta' dan is-santwarju jmur biex intaffu ftit mill-ispejjeż. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Eżis ħuti miġburin f'dan is-santwarju għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika ninsabu fir-raba' ħadd tar-Randan, il-ħadd li jitkellem dwar id-dawl. Id-dawl mhux biss ta' għajnejna, jekk il-Vanġelu jkellemna dwar dan il-miraklu ta' dan l-ama mit-twelid, imma d-dawl ukoll spiritwali. Naraw b'għajnejna spiritwali. Għalhekk bi preparazzjoni għal din il-quddiesa jew nirrikonoxxu li għandna bżonn il-maħfra ta' Alla ta' xi nuqqasijiet li stajna għamilna u għalhekk nagħmlu eżami tal-kuxjenza. Fakkarkom li l-quddiesa tal-lum hija b'suffraġġju għar-Roħ Ġanni Abela. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għamil, billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli, l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulejja Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti b'mod tal-għaġeb terġa' tħabbeb miegħek lill-bnedmin permezz tal-verb tiegħek. Għamel li l-poplu Nisrani jitħejja b'qima kbira u fidi mħeġġa biex jiċċelebra l-festa sollenni tal-Eid. Dan kollu nitolbulek bibnek Ġesu Kristu Siedna li Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil Samwel: imla l-qarn biż-żejt u itlaq. Jien se nibatek għand Ġesse, il-Betlemita, għaliex minn fostu lidu jien għażilt għalija sultan. Ġara li malli wasal, Samwel ra lil Elijab u qal: hawn quddiem il-mulej il-midluk tiegħu. U l-mulej qal lil Samwel: tħares lejn is-sura tiegħu jew it-tul ta' persuntu għax jien diġà warrabtu. Għax il-mulej ma jarax bħalma jara l-bniedem dak biss li jidher fl-għajn imma l-qalb. Ġesse ressaq quddiem Samwel 7 minn ulidu, imma Samwel qallu: il-mulej ma ħatar lil ħadd minn dawn. U s-sokta jgħidlu: dawn huma tfal kollha. Ġesse wieġbu: għad fadal iż-żgħir, qiegħed jiraq in-naċ. U Samwel qal lil Ġesse: ibgħat għalih u ġibu għax ma noqogħdux fuq il-mejda qabel ma jiġi hawn. U bagħat għalih u ġibu. Kien żagħżugħ ruxxan, għajnejh ħelwin u sabiħ fis-sura tiegħu. U l-mulej qal lil Samwel: qum u idilku għaliex danu. Samwel ħa f'idejh il-qarn biż-żejt u dilku quddiem ħutu. Minn dakinhar il-quddiem niżel fuq David u ħakkmu l-ispirtu tal-mulej. Il-kelma tal-mulej: roddu ħar lill-għalam. Salmi sponsorjali: il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Ngħidu flimkien: il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni.
il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni, f'merat kollha ħdura iqegħdni, dejn l-ilma fejn nistrieħ joħodni, hemm hu jrejjaqni, ngħidu flimkien, il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Imexxini fi triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wud mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma jwensuni, ngħidu flimkien, il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Int ħejji mejda lija quddiem l-edowa tiegħi, biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli, ngħidu flimkien, il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi iva jimxu t-tieba u l-ħnina, il-jiem kollha ta' ħajti u nagħmar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj, ngħidu flimkien, il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti, intom kontu darba dlam, imma issa intom dawl fil-mulej. Ejxu tawliet id-dawl li jintom, frott id-dawl jinsab f'kull ma hu tjieba, f'kull ma hu ġustizzja, f'kull ma hu verità. Fitxu li tarfu dak li joġob lil-mulej u tisseħbux fl-emejjel ta' dlam bla frott, imma ikxfuhom fil-beraħ. Għax dak li qegħdin jagħmlu huma fil-moħbi tistħim jekk issemmih. Imma meta wieħed joħroġhom fil-beraħ, id-dawl juri kollox. Għax kull ma jidher hu dawl, għalhekk jingħad stembaħint li jien triqet u qum mill-imwiet ħajiddi fuqek Kristu. Il-kelma tal-mulej. Jiena id-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja jkollu id-dawl tal-ħajja. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien kif kien għaddej Ġesu lemaħ raġel għama minn twelidu u d-dixxipli tiegħu staqsewh, Rabbi, dan twieled għama għax din epu stess jew għax dinbu l-ġenituri tiegħu. Ġesu jieġeb, mhux għax din epu jew il-ġenituri tiegħu, imma ġralu hekk biex l-emil ta' Alla jidher fih. Sakemm għadu binar jeħtieġilna nagħmlu x-xogħol ta' dak li bagħatni, għax jasal il-lejl meta ħadd ma jkun jista' jaħdem. Sakemm għadni fid-dinja jiena hu id-dawl tad-dinja. Kif qal dan, beżaq fl-art, għamel minnu qisu tajn u dilek bih għajnejn ir-raġel għama u qallu mur inħasel fil-ment qatta siluhom. Din tfisser il-mebowt. Mela dak mar inħasel u ġej jara. Il-ġirienu dawk li s-soltu kienu jarawh għax hu kien tallab qalu dan mhuwiex dak li joqgħod bil-qiegħda jittallab. Xi wħud qalu iva hu, oħrajn qalu le imma jixbhu. Iżda hu qalilhom jiena hu. Qalulu mela kif infetħulek għajnejk? Weġibhom, wieħed raġel jgħidulu Ġesu għamel ftit tajn dilik li għajnejja bih u qalli mur f'silawam u nħasel hemm. Mort inħsilt u ġejt nara. Qalulu fejn huwa dan ir-raġel? Qalilhom ma nafx. Lil dan il-bniedem li fl-modi kien għama ħadu ħand il-Fariżej. Issa dakinhar li Ġesu għamel it-tajn u fetaħ għajnejn l-għama inserta kien is-sibt. Il-Fariżej ukoll staqsewh mill-ġdid lill-għama kif sar jara u qalilhom għedli ftit tajn fuq għajnejja, mort ninħasel u issa qiegħed nara.
Xewt mill-Farizej qalu dan il-bniedem mhuwiex ġej mingħand Alla għax ma jħaresx is-sibt. Iżda oħrajn qalu kif jista' wieħed midneb jagħmel sinjali bħal dawn u ma qablux bejniethom. U reġgħu qalu lill-lama inxidillek minnu, issa li fetaħlek għajnejk. Għalilhom dak profeta. Il-Lut ma ridux jemmnu li hu kien ama u ħajt dawl qabel ma batu għall-ġenituri ta' dak li sar jara u staqsewhom dan li intom qegħdin tgħidu li twielet ama dan binkom. Mela issa kif ġej jara? Il-ġenituri tiegħu jiġbu qalulhom nafu li dan hu t-tifel tagħna u li twielet ama, imma issa ġej jara. Kif ġej jara dan ma nafuhx, u anqas ma nafu min fetaħlu għajnejh. Staqsu lilu, żmien għandu ħajtkellem huwa għalih innifsu. Il-ġenituri tiegħu jiġbu hekk għaliex beżgħu mill-Lut, għax il-Lut kienu jafu ġa u ftehmu bejniethom li jekk xi ħadd jistqar li Ġesu u l-Messija isibruħu barra mis-sinagoga. Kien għalhekk li l-ġenituri jiġbu żmien għandu staqsu lilu. Għal darb'oħra reġgħu batu għal dak li kien ama u qalulu għati glorja lill-Alla. Aħna nafu li dan il-bniedem huwa midneb, dak wieġibhom jekk hux midneb ma nafx ħaġa waħda naf li jien kont tama u issa qiegħed nara. Qalulu immu x'għamillek, kif fetaħomlok għajnejk? U weġibhom ġajtilkom u ma smajtux. Xi tridu tisemgħu iżjed? Jew tridu wkoll intom issiru dixxipli tiegħu? Qabdu jgħajruha qalulu dak int dixxipli tiegħu. Aħna ta' Mosè dixxipli, aħna nafu li lil Mosè kellmu Alla, imma dan mhuwiex minn fejn, ma nafux minn fejn hu. Weġibhom ir-raġel u qalilhom sewwa, hawn qiegħed l-għaġeb li intom ma tafux minn fejn inqala, u madankollu li fetaħ li għajnejja. Aħna nafu li Alla mhux se jisma' lil midinbin, iżda mbagħad jekk wieħed ikun iqim lil Alla u jagħmel ir-rieda tiegħu lil dan jisimgħu. Qatt fid-dinja ma nstema' li xi ħadd fetaħ għajnejn wieħed għama mit-twelid li kieku dan ma kienx ġej mingħand Alla xejn ma kien ikollu ħila jagħmel. Imbagħad qabżu qalulu int se tgħallem lilna, int li twelid dnubiet waħdek u keċċew il-barra. Ġesu semma li keċċew il-barra, sabu qallu temmen int f'bin il-bniedem, dak wieġbu qallu min hu mulej biex nemmen fih. Qallu Ġesu mhux biss rajtu, imma huwa dak stess li qed ikellmek. Qallu nemmen mulej u jixteħet għal kubtejh qudiemu. Imbagħad Ġesu qal jiena ġejt fid-dinja biex nagħmel ħaq biex min ma jarax isir jara u min jara jama. Xi wħud mill-Fariżej li kienu hemm madwaru semgħu jgħid dan u staqsew aħna wkoll omja. Weġibhom Ġesu li kieku kontu omja ma kontux tkunu ħatja ta' dnub. Imma issa qegħdin tajdu aħna naraw mela d-dnub tagħkom għadu fuqkom. Il-kelma tal-mulej. Veru twil dal-Vanġelu hu. U tafu tort ta' minnu hu mhux tal-Evanġelista Ġwanni, tal-Lut. Illi ma ridux jaraw. Għax il-miraklu San Ġwanni rakkuntaħ fl-ewwel paragrafu, but ħapejġu nofs oħra. Għaliex titqux tal-ħanejdilkom, imma ħanejdilkom. Aħna għandna mhux par wieħed għajnejn, tnejn. Tgħidu li dal-għodu biex ġej dan. Għandna l-għajnejn fiżiċi li kulħadd jarhom għax qegħdin f'wiċċna. U għandna l-għajnejn spiritwali. U kultant aħna, meta qed ngħid aħna anki jien ta' nażlu li ma narawx bihom għax ma jaqblinniex. Dan kien il-każ tal-Lut illum. Ma ridux jaċċettaw li Ġesu bħala l-iben Alla u għamlu minn kollox, għamlu storja sħiħa, għamlu tal-lewħ kważi l-qorti, saqsew lill-lobbu l-missieru u jduru mal-lewża biex jaslu fejn ridu huma. Għax ma ridux jaraw. Għalfejn qed ngħidu dan, biex ma jiġrilniex hekk aħna. Għax Alla lilna jridna naraw. Ħanġibilkom eżempju tifhmuni. Ġelt tkunu taraw it-television u jiġi xi riklam għal missjoni u tara tfal mejtin bil-ġuħ
u qalbek tinasar u jkollok abtit taqilbu l-istazzjon għax ma tiflaħx tara. Preċis mhux ma tiflaħx. Tibqa' tarah mingħajr ma trid ħajkollok tagħmel xi ħaġa. Għax li tara tfisser li tifhem, li tara tfisser li timxi biex tagħmel xi ħaġa. Issa aħna bil-Ġesu kultant nippruvaw ma narawhx biżżejjed, nippruvaw nevitaw li naraw il-verità x'inkella ħajkollna nimpenjaw ruħna. Ħalli nispjegaw, jien ħanagħmel żewġ punti. L-ewwel punt rridu niftakru x'ġara l-ħadd l-għadda u x'qed jiġri l-ħadd llum. Nhar il-ħadd tkellemna fuq l-ilma ħaj. Issa l-ilma huwa pass importanti fil-magħmudija, l-ilma jnaddaf, l-ilma jagħti l-ħajja. Kma jkollniex ilma kollox jaqaf fil-ħajja. L-ilma neħaslu bih, mela l-magħmudija tema prinċipali fl-Eid. Dan għaliex għax fl-Eid aħna id-nubiet tagħna u s-sagramenti kollha jingħataw lilna bil-mewt u l-qawmien ta' Kristu. Allura l-festa tal-Eid u r-Randan huma importanti ħafna għalhekk hija l-akbar festa għax kieku Kristu ma mietx. Jiena u int la nistgħu nirċievu sagramenti u aħna nsara. Mela fil-magħmudija rċivejna l-ilma tal-ħajja. Irċivejna wkoll id-dawl fil-magħmudija, jekk tiftakru fil-magħmudija il-ġenituri jingħataw xema li jixelhuha mill-blandun li huwa Kristu l-xoxt. U llum il-Vanġelu qed ikellimna fuq id-dawl, ħadha tkellimna fuq l-ilma u fuq id-dawl. Id-dawl kif jiġi? Billi nneħħu l-ħmiġ. Tgħidu li dan Ġesu miġnun, kif kollok wieħed jaraw tagħmillu t-tajn f'għajnejh, x'tagħmillu? Tagħmih. Sa dan mhux talli prova jfejqu, talli ma kienx jaraw kompla għamih. Araw biex Ġesu jgħidulhom emnu li dan miraklu lil Lut. Huma xorta ma jibqgħux jemmnu. Ara kemm kienu rashom jibsa. U ħanajdilkom għaliex kienu rashom jibsa u għaliex kellhom jemmnu. Immaġinaw. Aħna u diħlin tapinu hemmhekk ikun hemm dejjem wieħed jitlob il-karità xama. U ilu hemm 40 sena jitlob u aħna narawh kuljum. U ħadd minnhom niġu u narawh fiq. Ġifi dan kien magħruf li kien għama, kulħadd kien jafu għalinna l-Vanġelu. Infatti il-ġirien dawk ta' soltu jarawh għax kien tal-lab qalu dan mhuwiex dak li soltu, ġifieri dan kien miraklu ċar. ċar. Imma ma rridux jemmnu l-Lut. U bdew jgħidu, u le dak mhux hu, dak ieħor, u le u ta' u stess qallhom jiena hu, iva jiena hu. U l-Lut x'għamlu jibagħtu għalih u jsaqsuh. U dan irċieva d-dawl minn Kristu, ma mhux id-dawl ta' għajnejh biss wara li nħassel il-magħmudija, naħħa l-ħmieġ tad-dnub u beda jara. Imma mhux id-dawl biss ta' għajnejh fiżik ċirċiva, imma anke d-dawl araw li jagħmel mixja fl-aħħar tal-Vanġelu jasal biex jistqar li Ġesu huwa l-Messija. Issa aħna rċivejna l-magħmudija, aħna wkoll qed nagħmlu mixja. L-ewwel qallhom xi saqsew min għamillek dal-miraklu. Raġel ma nafx ismu kellu raġun għax ma setax jarah. Xi nagħmillu t-tajn. Qatt ma kien rah wiġġ Ġesu, ma setax jara. Raġel naf li kien jismu Ġesu. Għallulu, imma dan kif jagħmilek? U f'ġurnata ta' Sibt, għallhom jien ma nafx imma dan profeta la fejjaqni it-tieni pass. It-tieni pass. Il-Ġesu rridu nsiru nafuh bil-mod il-mod fil-ħajja tagħna. It-tielet pass. U jien nixtieq naqralkom biċċa ta' xi. It-tielet pass għallhom jiem u bdew jieħduh kont għaddew qorti letteralment tal dan il-bniedem. Għalluluhom u saqsewh darba darbtejn, qedtilkom ġa għallhom għamil li t-tajnu fejjaqni, għal fejn terġgħu tistaqsuni. U iweġibhom daqs l-ikbar assejs dan l-għama, ara kemm kien daħal id-dawl ta' Kristu fih. Weġibhom reġgħu sewwa hawn qiegħed il-għaġeb dan hu qed jgħidilhom ta' li intom ma tafux minn fejn inqala. U ma dan ukollu li fetaħ li għajnejja. Aħna nafu, qed jikkwota l-Bibja dan ta' li Alla mhux se jisma' mill-midinbin, iżda imbagħad jekk wieħed ikun qim lil Alla u jagħmel irida tiegħu lil dan jisemgħu. Araw kif qed jasal li dan huwa wieħed li juqrib Alla. Qatt fid-dinja ma nstema' qallhom lil Lut li xi ħadd fetaħ għajnejn wieħed għama mitwelid li kieku dan ma kienx ġej minn Alla. Xejn ma kien ikollu ħila jagħmel. U tant irrabjaw il-Lut il-Vanġelu jgħidilna mbagħad qabżu u qalulu int se tgħallem lilna naraw supervja.
li twelid b'nubiet waħdek, imma dan beda jaqara bl-għajnejn spiritwali. Sa domanda tiegħi hija, aħna meta ħnibdew naraw b'dawn l-għajnejn spiritwali? Jien meta ħnibda nara bl-għajnejn spiritwali? Jien qiegħed nara bl-għajnejn spiritwali? Jew quddiem l-invit li għamil li Alla iktar ninagħlaq fihom f'nifsi u ngħid u le iwa jiena nisma' l-quddies għal ħadd nagħmel dmiri u nitqarben u nqer darba f'sena il-minimaliżmu, il-minimu. U ħanġibilkom eżempju tifhmuni ta'. Hekk immaġinaw xi darba fl-għaxija, kesħa kbira u jkollok il-fireplace id-dar. Kulħadd jieħu pjaċir jinġabar miegħu, kulħadd irid jieħu misħana tal-fidi tagħna, imma kemm hawn minna ibda minni. Li lest li jintefa' ġa dak in-nar biex jinħaraq ħalli jsaħħal lil ta' madwarna. Għax meta nibdew naraw bl-għajnejn tal-fidi jew inħallu lil Alla itina l-grazzja li naraw bl-għajnejn tal-fidi, ma nistgħux noqogħdu. Ma ninħarqux aħna wkoll. Ma nsirux nara l-ħadd ieħor. Dan l-ama hekk għamel ta' kontra il-ġenituri tiegħu. Il-ġenituri tiegħu kienu jafuha l-verità. Raw bl-għajnejn tal-ispirtu wkoll imma ċaħduh. ċaħdu lil binhom stess ta' biex il-Lut ma jkeċċuhomx mis-sinagoga. L-Vanġelu stess jgħidilna. Ġenituri tiegħu jiġbu hekk għaliex beżgħu minn Lut. Għax il-Lut kienu ġa ftehmu bejniethom biex min jgħid li Ġesu il-Messija jkeċċuh il-barra mis-sinagoga. Mjaf kemm nagħmluha din aħna fil-ħajja tagħna? Biex ma nidrux korroħ ma taqdmu dwarna. Nafu li bl-għajnejn tal-fidi dik il-ħaġja bajda mhux sewda u biex ma noħorġux tad-daħ ma ta' madwarna. Nagħmlu bħal mamlu dawn il-ġenituri li ċaħdu lil binhom stess. Fil-fatt li l-binhom keċċuh mis-sinagoga. Imma dan hu l-iżbal, li kraħ żbal, li tara bl-għajnejn tal-fidi, taf x'in il-verità u biex tiżer gustus jew biex nider gustus. Ma nimxiex mal-għajnejn tal-verità, mal-għajnejn tal-ispirtu, imma nimxi bl-għajnejn tad-dinja. Jiena naħseb qed tifhmuni, jiena intom nies intelligenti, tajjeb li nirriflettu fuqhom dawn l-affarijiet ta'. Tajjeb illi l-għajnejn tal-ispirtu li rċivejna fil-Magħmudija nużawhom f'ħajjitna. Għax minn hemm biss tiġi l-paċi ta' qalbna. Minn hemm biss il-ħajja tagħna ma ssirx tqum filgħodu tgħid uff dejjem l-istess, uff xi dwejja. Uff minix kuntent bija nnifsi. Jekk iridu nkunu kuntenti f'qalbna, rridu naraw anke bl-għajnejn tal-ispirtu. Bl-għajnejn li jgħidulek kollox jgħaddi, imma l-imħabba li jibqa', li tħobb huwa li jibqa', li tagħti parti minn ħajtek lil ħadd ieħor b'imħabba li jibqa'. Dak biss li jġiblek paċi. Eżis ħuti jiena dan il-ħsieb żejt forsi dew intkom ftit iżejt imma l-Vanġelu tal-lum hu tant trikk. Hemm ħafna affarijiet xtejt meċ minn nofs l-affarijiet li kelli ngħid imma ħanieqaf. Importanti tal-li nirriflettu ftit fuq dan hekk id-dawl li Alla tagħna, l-għajnejn, it-tieni għajnejn li għandna u ma nieqfux biss naraw b'għajnejn tad-dinja imma naraw bl-għajnejn tar-ruħ, tal-ispirtu biex ħajjitna verament tkun serena u ta' paċi. Ikun ifaħħar Ġesu Kristu. Sa nqumu bil-wieqfa u flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna billi ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'mlej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem mis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fi tielet jum qam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin
u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben u li meqjum mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika li hija waħda l-maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-wied u l-ħajja ta' żmien li ġej. Il-mulej Alla bagħat lill-Ibnu Ġesu biex jgħallimna nħarsu lejh u jkollna fiduċja fih, irresqu mela it-talb tagħna u ngħidu mulej ħenna lina. Mulej ħenna lina. Mulej Ġesu li fejjaqt lill-lama għad id-dawl il-Knisja tiegħek biex tkompli tarfek bħala s-salvatur tal-umanità nitolbu. Mulej l-mħabba tiegħek lejn il-bnedmin hija bla tarf għamel li l-mexxija tal-poplu jkunu dejjem għajnejhom miftuħa għal tiġijiet tal-bniedem nitolbu. Mulej Ġesu inti d-dawl li jirbaħ id-dlam kun il-faraġ ta' dawk li qed ibatu jew qed jaqtaw qalbhom mill-ħniena tiegħek nitolbu. Ħadkun mulej il-kelma tiegħek li tressaq aktar lejk biex waqt li narfu d-djufija tagħna nersqu lejn is-sagrament tar-rikonċiljazzjoni tal-qrar biex nirċievu l-ħniena tiegħek u l-maħfra ta' dnubietna nitolbu. Nitolbu kitfa fuqna mulej il-ħarsa tiegħek ta' tieba u ħniena u mexxina int bil-kliem tiegħek stess li huwa d-dawl tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Benedetto sei tu, Signore. Benedetto sei tu, Signore, Dio dell'universo, della bontà mia, frutto benedetto nei secoli, Signore. Umili e pentiti, itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missi li jista' kollox. Bil-ferħ ta' qalbna mulej nofrulek is-sakrifiċċju tal-fidwa ta' dejjem biex ikun tagħna nitolbuk il-grazzja li nqimuh b'fidi sħiħa u nofrulek kif jixraq għas-salvazzjoni tad-dinja bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżuħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bil-misteru tal-inkarnazzjoni tiegħu wassal għad-dawl tal-fidi lill-bniedem li kien miexi fid-dlam u għalina li nitwildu fil-jasar qadim tad-dinja kiseb il-grazzja li nkunu uliet adottivi ta' Alla bil-ħasil ta' twelid ġdid fil-Magħmudija. Għalhekk l-lejaq kollha fis-sema u fl-ard jgħannulek qima kbira għanja ġdida u aħna mal-tajja kollha tal-anġli inxandru u ntennu bla qiegħda u ngħidu Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-ola tas-smewiet. Għaddejs tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek
biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jirnata biex mirajħibati ħal ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi, reġerat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, x'dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra ġoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċċu kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Illum b'mod partikolari nitolbu għar-Ruħ Ġanni Abela li għalih qegħdin nofru din il-qudiesa. Nitolbuk mulej daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Kif aħna miġburin madwar dan Ġesu illi tagħna d-dawl, id-dawl tal-qawmien tiegħu. Għalhekk nitolbuh bit-talba tal-missierna jkompli qawwina b'dan id-dawl biex nimxu warajh. Għalhekk fnejdu flimkien missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek, ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħek, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li trid fija, li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem ammen. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja.
Dan huwa l-ħaruf talla, dan huwa dak li jneħid nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem fl-imkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu jkun isfurlina se qalbna bihom mal-ħajja ta' dejjem. Amen. Id-dem ta' Kristu ħarisna ħajja ta' dejjem.
Fil-waqt li għandna lil Ġesu fil-qalb tagħna hekk nitolbuh b'sempliċità jagħtina id-dawl tal-Ispirtu tiegħu, id-dawl tal-Magħmudija biex lil Ġesu tul ħajjitna narfuh bħala bniedem, narfuh bħala profeta, narfuh bħala libentanna tul ħajjitna biex hekk meta nilħqu lejt ta' ħajjitna nintaqgħu ma' Ġesu għall-eternità. U Ġesu tina dan id-dawl, tina l-kuraġġ li quddiem il-verità nkunu ċari, nkunu bħalma kont int li dejjem xedt il-verità. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu. U Alla inti ddawwa lil kull bniedem li jiġi fid-dinja, dawwa lil qlub tagħna bid-dija tal-grazzja tiegħek biex dejjem inħobbuk tassew u nżommu bla qiegħda ħsibijietna f'dak biss li jixraq u joġob lilek bi Kristu Siedna. Għandna xi avviżi tberig tat-trabi fil-ġuf nhar is-Sibt 25 ta' Mejju solennità ta' tħabbira tal-Mulej l-Isqof Anton Tewma ser imexxi qudiesa għall-familji li qed jistennew tarbija. F'din il-qudiesa li ser issir fis-7 ta' filgħaxija f'dan is-santwarju isir it-berig tat-trabi fil-ġuf. Via Sagra Dioċesana fuq it-tul tal-Olja ta' Ammar. Qed nistennewkom sabiex nhar il-Ħadd li ġej 26 ta' Marzu fl-4 ta' filgħaxija ninaqdu mal-Isqof Anton Tewma u miegħu nimxu t-triq tas-Salib tul l-Olja ta' Ammar. Minħabba dan il-mument ta' talb l-qudiesa tal-5 f'dan is-santwarju ma ssirx. Qoti ta' demm bħas-soltu nafżawkom li nhar 23 ta' Marzu min qed jagħti d-demm li hu tant bżonn jista' jmur fil-berġa tax-Xewkija mis-sija sal-5 u tieħdu l-ID card magħkom. Pellegrinaġġ għal Fatima. Is-Santwarju ta' Pinu ser jorganizza pellegrinaġġ lejn Fatima fil-Portugal. Dan ser isir bejn is-7 u l-14 ta' Settembru. Postijiet huma limitati għal 25 persuna. Dawk interessati kellmu lir-rettur Gerard Buħaġar. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tal-Ħadd it-tajba.